L-assi tal-eks Ministru Clayon Bartolo tal-mara tiegħu Amanda Muscat ġew temporanjament friżati dan brabta ma' flus illi allagatament ħadet minn tixħim. Il-Ministru Clayon Bartolo kien irreżenja meta lura f'Novembru tas-sena l-oħra it-Times of Malta żvelat kif Amanda Muscat akkwistat ħlasijiet illi kienu suspettati bħala kickbacks minn kuntratt tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu illi ingħata liċ-ċiklist Taljan Valerio Agnoli. It-Times kienet irrapportat illi Muscat irċivit total ta' 50,000 euro minn kumpanija Svizzera immexxija minn Agnoli bl-isem ta' A&O Opportunity. B'sorsi implikaw li dan kien xi forma ta' ringrazzjament tal-kuntratt li hu ingħatalu mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu, awtorità li kienet taqa' taħt il-Ministeru ta' Clayon Bartolo. Wara dan kollu bdiet investigazzjoni biex issa Clayon Bartolo u l-mara Amanda Muscat għandhom ordni ta' friżar temporanja sabiex jiġi stabbilit ir-reat li seħħ dan apparti li hemm provi sostanzjali li xprunaw din id-deċiżjoni għal friżar ta' assi. Il-Partit Nazzjonalista kien sam il-bidu net sejjaħ ar-reżenja tal-Ministru Clayon Bartolo brabta mal-istejjer kollha li kien hemm involuta fihom Amanda Muscat. Clayon Bartolo kien irreżenja wara li f'każ separat il-mara tiegħu ingħatat ġob mal-Ministeru ta' Għawdex, madankollu l-ħabib tiegħu il-Ministru Clint Camilleri, il-persuna li tal-istess ġob l-Amanda Muscat għadu fil-kabinett. Babela baqa' anke sissa jiddefendi lill-Ministru ta' Għawdex.